Huma biss teoriji bihom nistgħu nagħmlu sens mill-ġenesi tagħna u minn ħafna minn ġrajietna. Il-ġenesi ħawadna imma l-ġenesi nafuh, bħalma jien u inti tnejn nafu kbaħ u dlam. U fihom il-kumpann. Il-kumpann li ħafna drabi trifna mat-toma marra li jaf iħalli l-frott il-ellex. L-era tagħna tlibset imma fija għarafna li aħna midjunin u għalhekk fraġli. Il-kajjin huwa berdoqnihom f'imrar ġarrabna minn ħadd ieħor u f'imrar ġarrabna fl-ieħor. Nafu x'jiġifieri għarqaw il-maltemp u meta darna ssir art barranija li minna naħarbu. Is-siġra taqbad ma rajnijiex, imma nafu meta l-impulsi tagħna malajr qalu hawn jien u bħal Mosse malajr tgerfixna mal-kliem min jien. U meta ttamajna f'kart imweda, imma sibna ruħna f'deżert. Deżert li kultant ituk ġimgħat, xhur, snin, battalji, waħda wara oħra, u fihom ħakkiema li kultant itellawna, kultant niżguna. Il-profeti nafuhom ukoll, il-kliem, il-ħbieb li jfarġuna, li jisquna l-aċċ, kliem melodjus li kultant imma miegħu ma sfinniex. Iskiet. 400 sena ta' skiet fi Żrael u mijiet ta' esperjenzi ta' skiet f'ġrajietna. It-talb li fih ittamajna ma wieġeb biss iskiet. U fit-tixnik fil-palazzi, ritwali, raġuni. Imma wieġeb biss iskiet li fih staqsejna fejn int. Teoriji li twieġbu bħoss. U mill-ġdid fraħna u ttamajna. Għanna l-fejn. Smajna ħoss. Ma nstemax fis-silenzju storbjuż tat-templi u l-bliet, imma firkejjen li tar. Ħossa bikja tarbija, fraġli, li titkarrab biex tixrob, titħaddan. Ħoss li fejjaq u jfejjaq il-baħ, l-era, id-dejn, id-deżert. Għax fi skiet li jġibu magħhom, issa nafu. L-Immanuel li Alla magħna.